Malta tpoġġiet mal-aqwa 5 pajjiżi fid-dinja li qed jirreżistu l-pandemija tal-coronavirus. Dan sostnietu l-Aġenzija Ġermaniża ta' Klassifikazzjoni Scope Ratings. Din l-aġenzija għamlet analiżi dettaljata u evalwat 63 pajjiż madwar id-dinja dwar kif kull pajjiż qed jirnexxielu jirreżisti l-effetti tal-COVID-19. Fi stqarrija l-Gvern qal li pajjiżna huwa l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea li kien ikklassifikat daqshekk fl-għoli. Fil-fatt aħjar minn Malta hemm biss it-Taiwan, iċ-Ċina, l-Iżvizzera u t-Tajlandja. Pajjiżi bħal Ċipru, l-Kroazja u r-Rumanija qegħdin ferm isfel fil-klassifika. Fost ir-raġunijiet għal dan iċ-ċertifikat pożittiv għal pajjiżna, l-esperti tal-Scope Ratings innotaw il-qagħda ferm tajba tal-bilanċ tal-pagamenti internazzjonali ta' pajjiżna li għandu fost l-akbar surplus fid-dinja. Ir-rapport innota li barra minn hekk pajjiżna għandu pis tad-dejn nazzjonali baxx filwaqt li dan id-dejn mhuwiex dovut lil barranin. Il-Gvern irremarka li dan iċ-ċertifikat pożittiv għal pajjiżna ġej wara konklużjonijiet ta' 3 aġenziji internazzjonali ta' kreditu li huma Fitch, Moody's u Standard & Poor's. Fl-aħħar ġimgħat dawn il-kol ikkonfermaw li minkejja l-pandemija tal-COVID-19 il-prospetti għal klassifikazzjoni ta' pajjiżna huma stabbli. Dan filwaqt li l-Fond Monetarju Internazzjonali bassa li pajjiżna se jkun l-inqas pajjiż li ħu daqqa negattiva ekonomika minn fost l-Istati membri minħabba il-pandemija.